Sensiela ta' konferenzi organizzati mill-Musec u mal-mod ta' kif iresqu lil pajjiżna lejn dibattitu dwar il-futur tal-Unjoni Ewropea li kompla jintensifika bid-deċiżjoni tar-Renju Unit li joħroġ mill-Unjoni Ewropea. Il-kap tal-Musec Vanni Xwiereb saħaq kif temi bħal dawn jolqtu liċ-ċittadini Maltin fil-laħam il-ħaj u ma jistgħux jiġu diskussi mingħajr l-involviment tagħhom. Dan għaliex Malta wkoll tista' tintlaqad b'mod jew ieħor mitluq tar-Renju Unit mill-Unjoni Ewropea. Xeffet ħajkollha fuq Malta, anke minħabba l-fatt li pereżempju Malta mixejna minn sitwazzjoni fejn konna beneficjarju, fejn konna dak li kien jiseħ l-Objective 1, jiġifieri l-iktar pajjiż li jista' jieħu fondi mill-Unjoni Ewropea, għal sitwazzjoni fejn naraw fil-perjodu li jmiss wara l-2020 se tkun is-sitwazzjoni ta' Malta. Allura kemm ħanibqgħu nibbenefikaw, x'ikun mistenni minna, x'ħan nikkontribwixxu u ħanieħdu. Il-Ministru għall-Affarijiet Ewropej Helen Dalli saħqet fuq l-importanza li pajjiżna jkompli ħares pożittività lejn il-benefiċċji li għandu permezz tal-Unjoni Ewropea fosthom il-fondi li jintużaw biex isiru proġetti u l-fondi użati minn studenti Maltin li jipparteċipaw fi programmi ta' Erasmus fost l-oħrajn. Dan fil-waqt li kompli tisħaq fuq l-importanza tad dialogu soċjali. Huwa importanti li l-Musec iżomm dan il-kuntatt maċ-ċittadini Maltin sabiex in-nies ikunu jafu x'inhu jiġri, speċjalment issa illi qegħdin nitkellmu fuq il-futur tal-Unjoni Ewropea, il-futur tal-Unjoni Ewropea mingħajr ir-Renju Unit illi dan se jġib bidliet sinifikanti. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi tal-Unjoni Ewropea u Dialogu Soċjali Aron Farrugia saħaq fuq l-importanza ta' governanza ekonomika aħjar mill-Unjoni Ewropea fuq il-madwar 150 biljun euro li jkunu disponibbli fis-sena. Dan fil-waqt li saħaq li l-idea li titħaddem sistema ta' rati ta' taxxa korporattiv universali bejn l-istati membri ma taħdimx. Dan fid-dawl l-element kompetittiv speċjalment ta' membri żgħar għandu jiġi mħares.